Messaġġ kontra l-vjolenza domina d-diskors tal-Urbi et Orbi fil-jum tal-Għid il-Kbir. Il-Papa Franġisku ndrizza folla numeruża qoddim il-Vatikan f'Ruma li kienet tistenna bħerqa din il-messaġġ tradizzjonali. Il-266 Papa stqal li l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet ta' titama ta' salvazzjoni. Il-Papa Franġisku fakkar kif bħalissa din id-dinja qed tesperjenza ħajja ta' delitti u konflitti popolazzjoni sħaħ ibatu. Iżda Kristu juri t-tama u l-paċi. Il-Papa qal li għandna nħallu f'idejn Kristu l-xoxt u brieda tajba ta' kulħadd ikun hemm frott ta' paċi għal aktar fraternità u rispett għad-dinjità bi Kristu li jimlina bl-imħabba ta' dejjem. Il Signore che ha patito l'abbandono dei suoi discepoli, il peso di un'ingiusta condanna e la vergogna di una morte infame, ci rende ora partecipi della sua vita immortale e ci dona il suo sguardo di tenerezza e di compassione. Franġisku fakkar li f'din id-dinja hawn ħafna persuni li jbatu huma vittmi tal-vjolenza. Hekk kif semma l-konflitti tal-Libja u l-Yemen tkellem ukoll dwar l-impenn ta' kuljum biex ikun hemm aktar paċi ġusta permezz ta' negozjati sinċira u diretti. Huwa qal il-mulej jakkumpanjana fit-taħdidiet għal soluzzjonijiet fosthom tal-Ukrajna u l-għajnuna umanitarja. Il-mulej huwa l-paċi li rebaħ il-mewt u d-dnub u għalhekk li Kristu jiftaħ b'mod dirett il-messaġġ f'sitwazzjonijiet diffiċli. Fid-diskors tiegħu semma wkoll lil dawk li tilfu t-tama u l-ferħ, l-immigranti, l-anzjani fis-solitudni u żgħażagħ li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Fakkar li r-rikonċiljazzjoni mal-Alla hija priorità. B'mod lil Papa talab lin-nies biex ma jinsawx fit-talb tagħhom u awgura l-ikla tajba lil kulħadd.